di moltitudine ingenti, beati Paoli apostoli predicazione Domusti, da nobis Vesumus, ut coius caritia quonimus, eius apud te patrocinia sentiamus, per Christum Dominum nostrum. L-organizzazzjoni ta' dawn il-festi kbar li norganizzaw, kulħadd il-lejla huwa sodisfatt bil-festa sabiħa li nafu nagħmlu ir-Rabbin. Il-Pontifikat Monsignor Arċisqof għamlilna taħbira illi ħassejnija u fraħna biha. Din hija responsabilità kbira fuq spallejna. Il-Bażilika għadha l-bot issa rridu naħdmu għalija matul din is-sena. Għaliex Monsignor Arċisqof għalilna li se jibda l-proċess biex nitolbu it-talba minn Ruma. Għandna lajtuna anke minn ġewwa, jiġifieri m'iniex qed nibża li ma tiġix minn Ruma. Imma rridu naħdmu aħna biex meta tiġi nkunu preparati u jkollna dak kollu li hu meħtieġ biex ikunu bażilika xierqa mill-Apostolu ssirna San Pawl mill-istorja tal-parroċċja kellna imma li għandna l-konferma tagħha u li kienet aħbar tajba tal-għodu hija illi l-parroċċja tagħna nistgħu nsejħulha bid-dritt proto parroċċja. Jiena ħassejt u għedna tal-għodu illi dik kienet ġustizzja mal-parroċċja tagħna. Għal ħafna żmien dawn dak li kien jixirqilha ma kienx mod lilha. U allura issa nifirħu għaliex ħadet dak illi verament dik u verament jixirqilha. Il-ġabra kienet ta' 1065